Waqt dibattitu fuq F-Living bejn il-Ministru Giulia Farrugia Portelli u d-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo, ħareġ biċ-ċar kif il-Partit ta' Bernard Grech baqa' ankrat fil-passat. Dwar emendi fil-liġi tal-IVF, Vassallo qal li ma jridx li bniedem isir oġġett, bl-emendi li saru marbuta mal-IVF jagħtu l-opportunità li aktar nies isiru ġenituri. Nista' kontattilhom Edwin, illi fuq l-IVF id-dibattitu dan istess bniedem lil il-mara alla l-IVF tagħmilha oġġett. Oġġett, għadek taħsibha l-istess. Menax fli ma kontest kontest. Ħanurik il-kontest. Net News, jiġifieri tagħkom stess, Net News. Qed jikkwotak fl-2018 intixed fuq id-dibattitu tal-IVF. U hawnhekk il-quote x'kien qal. Il-liġi se tibda toħloq il-tiema ġodda qabel it-twelid u fejn il-mara se ssir oġġett għadek temmina. Jekk l-industrija tagħmel lill-persuna, l-industrija tal-mediċina tagħmel l-industrija oġġett, ili ma hi l-operazzjoni, ili ma hi s-settur tal-mediċina, il-bniedem ma rridux inħalloh isir oġġett. Vassallo kien ivvota u tkellem fil-miftuħ kontra diversi drittijiet ċivili. Intant il-Partit Nazzjonalista reġa' nqabad fuq siq waħda dwar il-proposta tiegħu stess dwar it-tram li qed jipproponi, tram bla binarji li ntuża biss fiċ-Ċina u ġie rrifjutat minn pajjiżi oħrajn. Meta mistoqsim il-Ministru Giulia Farrugia Portelli, Edwin Vassallo ma kienx jaf iwieġeb jekk minħabba din it-tram u se tittieħed karreġġjata mit-toroq eżistenti. Jitkellem waħdu. Mela dan ir-ritratt jitkellem waħdu, sinjuri. Għaliex qed naraw din il-ferrovija jew tal-linja se jħula li trid qed tgħaddi għad-direzzjoni tal-Belt Valletta. Mela skont Rejn Kallus ħanalqu karreġġjata. Għandi nifhem ukoll illi inti mhux direzzjoni waħda tmur din il-ferrovija. Għanna bżon illi nieħdu karreġġjata l-oħra l-ewle biex itmur fid-direzzjoni opposta, tweġibni. Ma nweġbiex. Vassallo qal dan wara li diġà kien hemm kontradizzjoni bejn żewġ kandidati nazzjonalisti fuq l-istess tram. Id-Deputat Nazzjonalista Rejn Kallus kien qal li se tittieħed karreġġjata oħra filwaqt li d-Deputat Nazzjonalista Toni Bezzina qal bil-kontra. Dwar it-tram, l-unika ħaġa li għamel Edwin Vassallo kien li ħataf ritratt ta' tram li bdiet tur il-Ministru Farrugia. Fl-istess program, id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo ma kienx jaf jirrispondi dwaru stess. Jiddispjaċik per eżempju li inti meta aħna indirizzajna l-komunità ta' LGBTIQ f'pajjiżna, inti attakkajthom fil-mod ta' kif inti votajt anke fil-Parlament kif tkellimt. U għas-seba' sena konsekuttiva Malta tibqa' l-iktar pajjiż fid-dinja bl-aqwa drittijiet. Kontent għal din l-istatistika f'pajjiżna. Kontent. Kompli, Le tinsaqsik. Jista' twieġeb jekk tajjeb kollu li jsir.